mhux dak li jidħol mill-fomm li jtebba lill-bniedem imma dak li joħroġ mill-fomm, dak hu li jtebba lill-bniedem. Dan huwa l-kliem li smajna li Ġesu illum jgħid fl-Evanġelju u nafu mill-esperjenza tal-ħajja kemm hu veru. Meta tisma' kultant kliem ta' insulti, ta' mibeda, ta' tkasbir ta' Alla jew tal-bniedem ġbija ta' Alla, tinduna kemm ikun kliem li jtebba lil min jgħidu. Illum qed niċċelebraw it-tifkira ta' Qaddis li huwa eżatt il-kontra. Li l-kliem tiegħu kien kliem li jagħmel il-ġid. Kien kliem li jressaq lill-bniedem lejn Alla. Kien kliem li jagħmillu ġieħ. San Ġwan Marija Vianney, magħruf bħala l-Kurat Tars, kien magħruf għall predikazzjoni tiegħu mhux bombastika bi kliem kbir imma kliem illi jmiss il-qalb tal-bniedem.